Anki qabelkom ħalli Il-lejla tajba, sinjuri, dan huwa shooter. Jekk għandek xi tajba lina, ibatilna hemmhekk. Jien dilemma għandi. Ħajna bid-dilemma kemm nafek jien. Għax il-ġablu, fl-imma warza titfaw. Għandek raġun. U propju l-Waster għandhom sit għal tal-apposta lek biex inti daw id-dilemmi solvihom. Jien naf affarijiet ifixkluk bħal ġablu. Sewda. Fil-sewda da? Issa, mbagħad eżempju tape, għax issa jkun hawn ħafna pakkeġġar jibdew ġejjin pakkeġġar li kemm jista' jkun nevitawhom imma jekk le sewda tape jiena fil-foil. Il-foil? Il-foil press li misma l-ikel? Sewda. Sewda wkoll. Mbagħad eżempju jiena f'kissir tazza, kissir vażum. Mhux mal-ħġieġ. Nie, mhux maħġieġ, dak fil-borza sewda wkoll għax ma jiġix riċiklat. Jien naf eżempju affarijiet bħal kaxxi ta' takeaway illi jkollhom dak iż-żejt u l-ħmiġ magħhom. Sewda. Mbagħad jekk eżempju jiena fil-plastik tal-qsari, għandek qasrija nkisritlek tittarmija. Sewda. Għax il-plastik tagħha ma jiġix riċiklat. ċar u suf. Dak ma tantx ikolli. Sewda ma milli kollha sewda dak. Ilu ma jkolli jenda. Tiftakar l-aħħar darba li kellek ix-xahar? Ilu. X'memorja hawn. U hekk naħdmu fuq il-memorji, naħsbu fuq il-memorji, min ibati jew min għandu l-kondizzjoni tad-dimensja sfortunatament hija tadbatija għalihom u anke l-qraba tagħhom. U ikollhom ukoll bżonn ta' ftit mistrieħ u respite. U llum il-ġurnata jeżistu ċentri għal tal-apposta sabiex dawn il-klijenti li għandhom li jgħixu bil-kondizzjoni tad-dimensja immorru għal ftit ħin sabiex il-familjari tagħhom immorru għal ftit mistrieħ jew qadja jew xogħol jew kif jgħidu respite. Morna nżuruhom. Illum ma batnix il-lanzjoni tagħna li kollu mari imma ġejna aħna iċ-ċentru għal persuni bid-dimensja. Rebecca, x'inhu l-funzjoni ta' post bħal dan? Mela, dan iċ-ċentru huwa ċentru ta' matul il-jum fejn jistgħu jibbenefikaw minnu anzjani li jgħixu bid-dimensja. Huwa servizz li l-iktar li huwa lan tiegħu jassisti caregivers li jieħdu ħsieb l-anzjani tagħhom fil-komunità biex they relieve stress and burnout. Apparti minn hekk, matul il-jum dawn nies ikunu jistgħu jesperjenzaw attivitajiet varji, ikun hemm ukoll SLP sessions, ovvjament l-antana biex nibqgħu kemm jista' jkunu nżommuhom attivi. Jekk hemm familjari li għandhom nies bid-dimensja jgħixu fil-komunità, kif irdu jagħmlu l-applikazzjoni? Mela bażikament il-proċedura tibda billi jġibu applikazzjoni tal-Active Aging mill-Kunsill Lokali jew mit-tabib personali tagħhom. Din l-applikazzjoni tintelgħat tintbagħat id-dipartiment, ovvjament imbagħad persuni professjonali they review it u ovvjament imbagħad jikkuntattjawhom biex nibdew il-proċess. Importanti ngħid hija illi l-anzjani eleġibbli jdu jkunu jgħixu fil-komunità, ovvjament għandhom caregiver kif semmejt qabel u apparti minn hekk ikunu 60 years plus. Grazzi ħafna tas-servizz li tagħtu. Grazzi. Proset tal-inizjattiva, proset ħabib. U issa ħanaraw xrajna din il-ġimgħa. Shooter sħiħ, tarawni isni Cinderella l-lum? Cinderella b'dak il-kappell. Aħseb wara n-nani, mela. Mhux ħaġa li tassoċċa ma' Cinderella. Il-nani. Il-min? Il-nani. Cinderella, mux Seven Dwarfs? Ta' xrajt, il-ġimma, kemm rajt. Issa sirtina fil-karozza li għanda Mirjam. Mirjam Dalli, il-Ministru. Mela, Mirjam Dalli. Għax touch wood, għajnejkom Ejwa! Sissa għadu ma nqatax darba d-dawl. U mara, ħarġet tiċċelebra jaħasra. U Nolan jaħassa x'jaqla waħda f'waħda ħdejn il-Parlament. Di-darba, head on. Nispera li għandu insurance tajba. Għax issa bla fanali qiegħed. Wow, shooters, kemmu sabiħ dak il-momentu meta l-om tkun qed tisqi t-tarbija. Miraklu! Importanti li tkun it-toqba tajba ma, U sinjuri dak xrajna dil-ġimgħa jiena rajna u nsellmilkom minn hawnhekk ħafna bews. U dak kien shooter tal-lum, sinjuri, il-kumplament tal-festa tajba
U seguna għada għax għandna intervista interessantissima. Taqla l-art kif jgħidu. Ma' attivist Sirjan illi ħajfemna lilna u lilkom għaliex dawk iċ-ċelebrazzjonijiet tas Sirjani u kemm huma importanti. Narokom għada. Għal-għada.